Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech u s-Segretarju Parlamentari Ian Borch wieġbu għal serjet interventi mill-pubbliku waqt laqgħa oħra ta' gvern li jisma'. Ir-Rettur tal-Università ta' Malta, Juanito Camilleri, intervjena dwar l-investiment fl-Università ta' Malta. Ovvjament ħajkun hemm ukoll ċertu fondi li jridu jiġu mill-fondi nazzjonali u anke forsi anke minn mezzi oħrajn li jridu nkunu kreattivi kif noħolquhom. Il-pjanijiet tal-Università, intkom bħala gvern kif qed tarawhom u x'direzzjoni taħsbu li ħadd jieħdu? Id-Deputat Prim Ministru spjega li fondi Ewropej se jgħinu biex l-Università ta' Malta tingħata żvolta ġdida. Fakkar ukoll kif se jkun hemm aktar għajnuna għar-riċerka fl-Università. F'interventi ieħor il-Viċi Sindku tal-Mellieħa Clayton Bartolo qal li grazzi għal fondi Ewropej il-Kunsill Lokali tagħhom seta' jwettaq proġett illi kien suċċess. Bħala Kunsill Lokali aħna matul din l-aħħar sena benefikajna minn fondi tal-Unjoni Ewropea fejn applikajna għal proġett u organizzajna konferenza Ewropea il-fuq minn 100 delegat minn 10 postijiet differenti madwar l-Ewropa u bħala Kunsill Lokali aħna klassifikajna fil-5 post madwar l-Ewropa kollha. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Michael Grech staqsa dwar l-involviment ta' Għawdex għall-Presidenza 2017. Kif Għawdex jista' jinkwadra ġa dan l-avveniment biex ikun anke parteċipi b'mod reali f'avveniment li ħajkun showcase għal pajjiż kollu. Intqal li wħud mill-laqat ma' Ministri barranin huma skedati li jsiru f'Għawdex fil-waqt li se jissaħħu l-10% li Għawdex huwa intitolat li jieħu minn fondi Ewropej. Għall-istudent Brendan Tant l-esperjenza Erasmus kienet ta' sodisfazzjon tant li jixtieq iżjed opportunitajiet. Nista' ngħid li kienet esperjenza sabiħa ħafna fejn kemm għenitni bħala mod edukattiv kif ukoll mod soċjali. Għal daqstant xtaqt insaqsi xi pjanijiet hemm fil-futur biex iktar studenti bħali jkunu jistgħu igawdu minn din l-esperjenza. Hawnhekk is-Segretarju Parlamentari Ian Borch semma l-programm Masterit illi minnu ibbenefikaw bosta studenti. Qal li l-frott li ħalla se jwassal biex dan il-programm jissaħħaħ.